taħseb li kuħadd it-twista tmur id-dar? Jew ma xorta mmorna fit-taċanda, wara kollha xi hemm mhux qed ngħid 100% li Jessica għandha x'taqsam, ma qed inti għall-benefiċċju tad-dubju. Trid tiġi? Fe. Ma' Jessica? Intom tagħmel li tridu. Memmen tulħat spettur nista niddeċidi jekk nimxiex fuq protokolli u le, jekk inqis li huwa ta' benefiċċju mal-każ. Inniġi miegħek kien benefiċċju mal-każ? Jien ngħidu għandi xi problemi. Sissa għandna tliet każi differenti quddiem. Brandon Farrugia, 11 sena, l-aħwa bniet, Sherry, Tara u Rachel. U l-aħwa subien Buġejja Kenneth u Mark, 9 snin. Brandon Farrugia huwa l-eċċezzjoni għax huwa l-unika wieħed li mhux tewmi. Il-fatt li huma tewmin mhux qed inqisuha bħala kombinazzjoni. Naħsbu li l-mottiv tal-individwu wara tat ma' dan il-fatt. Jista' jkun li għandu jew għandhom. Mhux qed niskludu l-possibilità li hemm aktar minn wieħed. Problema psikoloġika li biha qed jittarġitjaw dat-tfal tewmin. Forsi xi trauma personali li involvi mewt jew xi ħaġa simili. U lanqas mhux qed niskludu l-fatt li jista' jkun hemm mara involuta wkoll. Xi mistoqsijiet? It-tapes. Għal fejn taħseb li tirkordjawhom? Aħna nsiru nafu bit-tfal li nħaffu. Għax jafżawna mill-ewwel kważi. It-tapes qed nitrubuha ma' żewġ fatturi. L-ewwel waħda hi li naħsbu li dan l-individwu rid xi mod jittanta jew jinkel kolb. Speċi ta' jurikhom x'għandu u ma nistgħux missuh. Eżatt, però l-fattur ieħor huwa aktar determinanti. Aħna naħsbu li qed jibgħatilna dawn każetz bil-vuġijiet ta' tfal fuqhom biex jurina li it-tfal għadhom ħajjin. Imma ma jafx għall-ħares qatt joqtolhom wara da. Jista', jista' jkun, imma ma naħsibx li jagħmel sens. Ejja ngħidu li jekk hemm raġuni wara t-tapes hija din. Li jisraq tfal tewmin. U jink il-kolb tal-pulizija ma jistgħux naqbduh. Mbagħad joqtolhom, tagħmel ftit sens għal m'huma ġnu. Però dan l-individwu rċaġ oħra żguru. Mhux it-tfal. Lillian Rayner. Ġiet kif ġiet, Lillian Rayner issa jridu ħafna nies. Billi jagħmel aktar minn tliet xhur mitluf minn sessieħ l-assa kienu neħawilu. Però xorta jibqa' taħt arrest preventiv. Tisewx, Ian Rayner qatt ir-raġel li għalkemm jien l-ewwel wieħed ngħid li jagħmellu sewwa. Xorta qatt m'għandniex provi biżejjed biex naqbdu f'xi ħaġa. Għal-liġi Ian Rayner qatt ir-raġel għal xejn. Thank you.
biex ftit Brandon, jekk tintela' iżjetar. Prova ħudna miegħek illum. Nibsa. M'inxiex. Ġieli provajtu toħorġu, tafu m'inxiex. Imma lilek għalfejn ma jagħmellek xejn. Forsi drani. Għal kwart, jow jienet nidġennen. Jienet nidġennen jien! Jekk ikun mhux għax ommu mejtanti għax hebha ħadida quddiemu. Imbagħad lilu nifqa'. Fejn il-Madonna baqa'. Wieġeb demel! Wieġeb! Araħ mhux iwieġeb! Mhux iwieġeb! Guido fejn uħi? Baqariet. Baqariet. U l-ġagwar fejn edha? L-ġagwar? Dak bijaw il-Fred il-Kanadis. Għallek t-iġdi bif-lok, għara. Għadu sew, ta, dawra kull majri. Aħarru.
Sam Hosbeen.